Inħarġu l-akkużi kontra Ħut George Farrugia, in-negozjant taż-żejt li kien ingħata l-proklama presidenzjali biex jikxef każijiet relatati mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Mistoqsi minn ġurnal lokali dwar żewġ każijiet li hemm bħalissa quddiem il-qorti, il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar ikkonferma li l-akkużi kontra Salvu, Antonio, Gaetano u Raymond Zammit inħarġu u l-każ se jibda jinstema' fi Frar. Skont it-Times of Malta, l-akkużi nħarġu wara li ammettew li kienu jafu li huhom kien qed ixaħħam lill-uffiċjali biex il-kumpanija tal-familja Power Plan Limited tirbaħ kuntratti fejn jidħol iż-żejt mal-Ene Malta. L-aħwa kienu interrogati f'Marzu 2013 ftit qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi qed jiddiskuti l-każ u fl-aħħar xhur kienu diversi xhieda li deru qudiemu. Fosthom l-Ekspettur tal-Pulizija Angelo Gafa li kien stqar li kien għad jeħtieġlu dokumenti tal-bank qabel seta' jimbotta biex il-każ fil-konfront ta' dawn il-persuni ikompli jinstema' l-qorti.